Ġiet imħabbra estensjoni tal-iskema Business Enhance b'10 miljun euro minn fondi Ewropej disponibbli għal proġetti li tejbu l-kompetittività ta' negozji żaru medji b'investiment fit-teknoloġija, l-innovazzjoni u l-produttività sostenibbli. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi waqt żjara li saret fil-fabrika Kingstone Limited, intrapriża li benefikat minn din l-iskema biex tinvesti f'tamir teknoloġiku avvanzat fil-qasam tal-proċessar tal-ġebel u ċeramika. Il-Ministru qal li bil-kontribut tal-fondi Ewropej l-ekonomija kompli tissir waħda aktar moderna u kompetittiva u qal li l-Gvern se jkompli appoġġja lin negozji żaru medji biex ikunu aktar reżiljenti u diġitali. Intqal li din l-inizjattiva tmur id fit mal-miżuri tal-baġit tas-sena d-dieħla li inkludu investiment bla preċedent ta' 100 miljun euro fil-qalba diġitali u teknoloġija bħal intelligenza artifiċjali. Permezz tal-fondi Ewropej Kingstone Limited irċivit aktar minn 56,000 euro fajnuniet taħt il-fondi Ewropej għall-iżvilupp reġjonali brata ta' kofinanzjament ta' 60% mill-Unjoni Ewropea u 40% fondi nazzjonali. Se nkomplu ninvestu fin-negozji żgħar fondi Ewropej. Qegħdin inħabbru madwar 10 miljun euro li permezz tagħhom negozji żgħar jistgħu japplikaw għal assistenza biex jinvestu fin-negozju tagħhom. Dan huwa mod kif inkomplu insaħħu l-attività ekonomika f'pajjiżna, inħeġġu aktar negozji żgħar biex jimxu l-qudiem u fuq kollox li naraw li l-ekonomija tagħna tibqa' reżiljenti u tikber fid-direzzjoni tajba.